Wara ħajja ta' 99 sena is-Sibt ir-Renju Unit waqaf u bdieqa sellem għall-aħħar darba lill-Prinċep Filippu permezz ta' funeral ċerimonjali. Kien għal-ħabta ta' 3:30 ta' wara nofsinhar xi Land Rover immodifikata f'karozza tal-mejtin waslet barra l-grada tal-Kastell Windsor fejn ħalla din id-dinja id-Duka ta' Edinburgh nhar id-9 ta' April li għadda. Il-vettura li ntużat sabiex iġġorr it-tebut u l-mużika li ndaqqet minn banet irjali intażlu u ġew modifikati skont ix-xewqat tad-Duka qabel miet. Minn hemmhekk it-tebut beda l-vjaġġ għall-Kappella ta' St. George b'purċissjoni rjali. Barra l-kappella ġiet sorveljata minuta ta' silenzju b'rispett lejn id-Duka ta' Edinburgh. Qabel il-minuta ta' silenzju ir-Reġina Elisabetta II daħlet fil-kappella fejn hemmhekk intlaqet mill-Arċisqof ta' Canterbury li mexxa ċ-ċerimonja flimkien mad-Dekan ta' Windsor. F'din iċ-ċerimonja ġew iċċelebrati l-lealtà tiegħu lejn ir-Reġina, is-servizz li ta' lin-nazzjon tar-Renju Unit kif ukoll il-kuraġġ li dejjem wera. Waqt iċ-ċerimonja, ir-Reġina kienet bil-qiegħda l-iktar waħda qrib tat-tebut. Evidentament kienet emozzjonata. Il-Prinċep William u l-Prinċep Harry kienu bil-qiegħda faċċata ta' xulxin. B'kollox kien hemm 30 persuna magħżula mir-Reġina li kienu preżenti għaċ-ċerimonja. Mart il-Prinċep Harry, id-Dukessa ta' Sussex, Meghan Markle, ma kienx preżenti wara li ngħatat parir ma tivvjaġġax minħabba it-tqala tagħha. Madankollu hija kitbet kartolina li ġiet ippreżentata flimkien ma' kuruna tal-fjuri. Kollox 730 membru tal-Forzi Armati tar-Renju Unit ħadu sehem fil-funeral tad-Duka. Intant f'Malta ġie sparat salut mill-barrakka ta' fuq f'ċerimonja organizzata minn Fondazzjoni Wirtartna f'kollaborazzjoni mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Dan sabiex anke f'pajjiżna tingħata tislima lid-Duka li kellu rabta speċjali ma' pajjiżna.